Il-ġimgħa filgħaxija l-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono inawgurat uffiċjalment l-14 l-edizzjoni tal-Maratona tal-Volleyball bris id-Dar tal-Providenza fejn 40 plejer magħżula minn fost 70 applikant bdew l-isfida ta' 53 sija tal-lob tal-volleyball bla waqfien għal skop nobli. Fil-bidu ta' din il-maratona, d-direttur tad-Dar tal-Providenza Fader Martin Mikallef qal li l-impenn tal-plejers u l-volontiri wassal messaġġ pożittiv għas-soċjetà Maltija u fisser kemm hu sabiħ li tara żgħażagħ mimlija b'sens kbir ta' ġenerożità u altruiżmu li lesti jimpenjaw ruhom favur inizjattivi ta' solidarjetà. U għafakkar li d-Dar tal-Providenza li din is-sena tinsab fuq l-adba tas-60 anniversarju tagħha għandha bżonn ħafna finanzi biex tkompli toffri s-servizzi residenzjali li toffri lil persuni b'diżabilità. F'diskors qasir li għamlet fil-bidu tal-maratona, il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono semmit kif bil-ftuħ tad-Dar tal-Providenza kważi 60 sena ilu Monsinjur Michel Azzoppardi kien mela il-vojt kbir li kien hemm dak iż-żmien fis-soċjetà tagħna fir-rigward tal-kura u s-sapport tal-persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom. Spiteri de Bono fissret kif l-ispejjeż ta' din id-dar huma kbar u appellat għal ġenerożità tal-Maltin u l-Awċin. Preżenti għaċ-ċerimonja tal-inaugurazzjoni attendew bosta personalitajiet fosthom id-Deputy Speaker David Agius u x-Shadow Minister Graziella Gallia kif ukoll is-Sindku ta' Siġġiewi Julian Borg. Il-maratona qed tkun imxandra fuq l-istazzjonijiet ewlenin tat-televiżjoni.